Ismael Grima, żagħżugħ ta' 21 sena minn San Ġiljan, tilef ħajtu traġikament f'inċident ta' traffiku matul il-lejl f'Ħalluqa. Il-każ seħħ kmieni s-sibt filgħodu għall-ħabta tas-sija fit-triq il-Kunsill tal-Ewropa, meta żagħżugħ tilef il-kontroll tal-vettura tat-tip BMW li kien qed isuq ħabat maċint u spiċċa ġo għalqa. Fil-vettura kien hemm ukoll tfajla ta' 19-il sena minn ħall-qurmi li sofriet ġrieħi serji. Filmati li Hawa News juru x-xena traġika tal-inċident, fejn kien hemm tim mediku u membri mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili biex jassistu fl-operazzjoni ta' salvataġġ. Minkejja dawn l-isforzi sfortunatament iż-żagħżugħ ġie ċertifikat mejjet fuq il-post. It-tfajla tieħdet l-Isptar Mater Dei b'ambulanza għall-kura. Dwar il-każ inħatret inkjesta maġisterjali u l-investigazzjonijiet tal-Pulizija għadhom għaddejjin. Momenti wara l-inċident dlong bdew il-messaġġi minn dawk li għexu qrib taż-żagħżugħ fosthom raba u ħbieb li fawru l-paġna tiegħu fuq Facebook b'sentimenti ta' dieqa li iżda juru l-kwalitajiet sbieħ li kien imżejjen bihom Ismael. Oħtu tefet ritratt miegħu u kitbet li tinsab onorata li kienet oħtu sal-aħħar momenti ta' ħajtu. Qaltu li tħobbu ħafna u li se tibqa' ġġorr il-memorji li għandhom flimkien tul ħajjita. Diversi ħbieb qasmu ritratti ta' memorji li qattaw flimkien u qalu li jinsabu xxukjati u bla klim. Iltqajna ma' Edel Sinaġus fil-post fejn sa satejn qabel l-inċident kien ma' Ismael fil-Marsa. Ġara kellu jiġu, rajtu satej qabel, ġifieri kellimtu, għallim uħu kemm miskejnu, fej kelli tubsuħa kelli nkellmu għall-aħħar darba. Fil-ħin tal-inċident, Edel Sin kien diġà rieqed u mal qam fil-għodu ma ridx jemmen x'ġara. Dolodu qomtu għatli jummi, għatli jismajet, għatli tuf minn mieti, għantela minn mieti, għatli jizi, għantu u minn mintiċ, għantela l-lizijin, minn mintiċ u tħal Facebook u Messenger unsibu mifquħum bad. Adilsin għalilna l-kwalitajiet li kienu jispikkaw f-sihbu. Kim bniedem tal-ġennek u għalatru f-dajem ferrija, hek un mdaja u jiprofaj farraħ l-ħat tiħor, biex juħak u ħat kontent, ek, kawx. Fuq il-profil ta' tfajla spikkaw il-messaġġi ta' talb, f'sentimenti ta' tama u kuraġġ biex il-kondizzjoni tagħha teqleb għall-aħjar. It-tiju ta' tfajla talab lill-bambin biex iżomm idejh fuqha f'dan il-moment tan diffiċli għall-familja kollha.